Malta osservat jum tal-luttu nazzjonali b'rispett lejn il-Papa Franġisku. Is-sema kaħlani f'ħafna bliet urħula fosthom Fraħal Ġdid, il-Birgu u l-Isla kienu karatterizzati mill-bnadar mezzasta l-aktar il-bnadar ta' Malta u tal-Papa. Simbolu ta' rispett, luttu u espressjoni ta' dieqa mill-poplu Malti għat-telfa tal-Kap tal-Knisja Kattolika u l-Kap tal-Istat tal-Vatikan. Ma' tokki ta' nofsinhar il-Knies daqqew morta ta' luttu biex isellmu lil Papa Franġisku u l-bidu ta' 9 tiem ta' luttu fil-Vatikan. Ftit biss wara nofsinhar, mumenti wara l-isparatura tradizzjonali ta' kuljum, il-port il-kbir triet bil-ħoss tas-salut mill-Forzi Armati ta' Malta 21 tir, wieħed wara l-ieħor biex ifakru dan il-mument mill-aktar solenni. Kien propju f'dan il-port mill-isbaħ li Papa Franġisku kien beda l-vjaġġ tiegħu fuq il-katamaran lejn Għawdex fit-2 ta' April tal-2022 waqt iż-żjara tiegħu f'pajjiżna. Miet ħonqu l-baraka ta' fuq l-aktar turisti fix-xemx tiżrex tar-rebbija biex jagħtu l-omaġġ tagħhom lill-Papa u jsegwu dan is-salut riservat biss għal jiem u avvenimenti speċjali u partikolari kif spjega l-Staff Sergeant Darren Manjon. Il-21 Gun Salut huwa l-ogħla salut li tista' tagħti l-armata lill-individwu jew il-pajjiż jew l-okkażjoni. Bħallum eżempju qed nagħtu din l-okkażjoni lill-Papa Franġisku. U l-im okkażjonijiet oħrajn ukoll mela llum għandna tal-Papa u hemm xi okkażjonijiet annwali wkoll? Ija mela nisperaw fil-21 ta' Settembru u fir-Reverend Barron's Day. Militari li tmur lura ħafna snin jispjega Surġent Manjon. Dan ilu ġej miż-żmien il-Medjuevu. Meta kien jidħol xini mill-port, peress ma kien għandniex mezzi ta' komunikazzjoni, biex taraf li l-xini huwa paċifiku, mhux jattakka l-port, kienu jisparaw 7 tiri. Il-kanuni użati mill-Forzi Armati huma ta' preġju Ordnance QF 25 pounder field guns għandhom 80 sena u bħalhom kienu nħadmu ma' 13,000 fl-Ingilterra bejn l-1939 u l-1944. Il-folla li bdiet issegwi mhux biss mill-baraka ta' fuq imma wkoll minn dik ta' isfel faċċata infexxet f'ċabċipa ta' rikonoxximent u turija ta' rispett lejn il-Papa Franġisku.